Kull telliqa tibda xejn b'xejn u aħna se nibqgħu naħdmu għall-fiduċja tan-nies. Tkellem dwar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt li kienet jindirizza folla sabiħa ta' nies li nġabret fiż-Żurrieq waqt festa familja b'attivitajiet għall-familja kollha. Huwa sostna li taħdidiet man-nies kienu l-bażi għall-manifest elettorali tal-Partit Laburista Int Malta. Hawn semma riforma tal-IVF li għamel Gvern Laburista fl-aħħar snin u din tingħaqad mal-miżuri ta' drittijiet ċivili biex iżjed koppji ikunu jistgħu ikollhom id-dritt li jsiru ġenituri. Il-Prim Ministru tenna li kull telliqa tibda xejn b'xejn u għalhekk dan il-partit se jibqa' jaħdem qattih biex ikollu l-fiduċja tal-poplu Malti u Awċi. Kull telliqa tibda xejn b'xejn, sal-lum għadna xejn b'xejn u għalhekk illi qed naħdmu ta' kuljum bl-akbar sens tumilta biex nitolbukom terġgħu tisilfuna il-fiduċja tagħkom. Hawn il-Prim Ministru rimarka li Int Malta huwa msejjes fuq żewġ aspetti li kull miżura hija costed u kull miżura titkejjel b'indiċi dwar kemm se tkun qed timpatta b'mod pożittiv il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dr. Bela sema kif il-miżuri jolqtu lin-nies f'kull pass tal-ħajja fosthom il-benefiċċju li ġenituri jaqilgħu 5,000 euro għal kull wilt. Hawn sostna wkoll li l-ħin mal-familja huwa wieħed mill-prijoritajiet ta' dan il-Gvern u għalhekk il-lif tal-maternità u l-paternità se jkunu qed jiżdiedu. Fi sfond ta' diversi żgħażagħ li nġabru fiż-Żurrieq il-Prim Ministru semma l-proposta dwar kif l-ewwel 3 snin li persuna taħdem full-time mhux se tħallas taxxa. Dr. Bela semma wkoll ħemel ta' miżuri fosthom tal-first time buyers u familji li jridu ikabru d-dar tagħhom. Brabta mal-pensjonanti il-Prim Ministru aċċenna l-proposta ta' 50 euro żieda fil-ġimgħa fil-pensjoni, kif ukoll żieda fil-pensjoni tar-romol. Hawn sostna li dawn il-miżuri jistgħu jseħħu għax pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha. Il-Prim Ministru temm jgħid li dan kollu huwa mertu tal-bżulija tal-Maltin u Awċin li jagħmlu differenza pożittiva u fil-jiem li ġejjin se jkomplu jitħabbru iktar proposti li ġejjin min-nies. Kuntent ħafna illi fil-jiem li ġejjin ser inkomplu naqsmu magħkom ħafna iżjed proposti, kollha proposti daw kull waħda minnhom illi ġejja minn għandkom. Mill-esperjenzi diversi tagħkom mill-antijiet tax-xogħol li nżuru ta' min jaħdem, ta' min iħaddem, pensjonanti, żgħażagħ, self-employed, illi tawna l-kontribut tagħhom u għadhom qed ituna l-kontribut tagħhom ta' kuljum, hemm interess kbir fil-proposti li nedejna sa issa u għalhekk nħarsu l-qudiem ħalli nibqgħu impoġġu il-ħajja tan-nies fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet kollha illi nieħdu għaliex aħna verament nemmnu illi int Malta illi l-ħolma tiegħek hija l-proġett tagħna. Grazzi lilkom ilkoll.